L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Standard & Poor's ikkonfermat rating fi klassi A tal-ekonomija ta' Malta u bekk ir-rating ta' A- baqa l-aqwa rating għall-ekonomija ta' pajjiżna fl-aħħar 10 snin. F'rapport dettaljat dwar il-qagħda ekonomika ta' Malta, l-esperti magħrufa li ma jħarsu lejn wiċċħat qalu li anki jekk is-settur turistiku jdum ma jaqbad xi ftit, qed jistmaw li l-ekonomija ta' Malta se tikber b'5% din is-sena u bi kważi 6% is-sena d-dieħla. Filwaqt li qalu li l-ekonomija Maltija hija t-tieni l-iktar ekonomija miftuħa fiż-żona euro, l-esperti ta' Standard & Poor's notaw ukoll li f'pandemija żdiedu d-depożiti tal-familji fil-banek. L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu rremarkat ukoll kif riżultat ta' programm b'saħħtu ta' tilqim, issa pajjiżna qiegħed f'fażi li jneħħi iżjed restrizzjonijiet marbuta mal-pandemija u anke qed jiżdied il-konsum tal-familji. Dwar it-tilqim, Standard & Poor's fakret li Malta għandha l-ogħla rata ta' tilqim kontra l-COVID-19. Issemmit ukoll iż-żieda tal-partiċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol u kif is-settur tal-arti u d-divertiment rażida qawwija mill-bidu tas-seklu u se ikun kontributur għall-ekonomija Maltija. Hawnhekk issemma wkoll is-settur tal-lob diġitali u kif dan ħoloq impjiegi. L-esperti ta' Standard & Poor's notaw ukoll l-għaqal tal-Gvern li fl-aħħar snin naqqas id-dejn tal-Gvern u reġistra surplus wara l-ieħor u bekk seta' jwieżel lin-negozju u lill-familji waqt pandemija. Minkejja li d-dejn tal-Gvern issa reġa' żdied għax il-Gvern kien ta' spalla u mhux ftit permezz ta' bosta miżuri fosthom il-Covid Wage Supplement, ir-rapport ta' Standard & Poor's jgħid li sa 3 snin oħra d-dejn tal-Gvern se jkun ta' 47.1% tal-prodott domestiku gross. Standard & Poor's ansitra qalet li l-previżjoni tagħha għad kabbir ekonomiku huma inqas konservattivi minn tal-Gvern u tistma' iżjed kabbir fl-ekonomija. Standard & Poor's semmit ukoll ir-rapport tal-FATF u remarkat l-impenn politiku tal-Gvern li jaħdem ma' din l-istituzzjoni u l-Manival. Hawnhekk issemma wkoll ir-rapport tal-Manival u kif Malta għamlet progress sinifikanti fil-ġlieda kontra l-kriminalità finanzjarja. Brabta ma' dan ir-rapport pożittiv, il-Prim Ministru Robert Abela laqa dan iċ-ċertifikat għal pajjiżna filwaqt li nnota kif l-esperti internazzjonali faħru r-rispons effettiv tal-Gvern, l-istess bħalma għamlu l-aġenziji Moody's, DBRS u Fitch. Il-Partit Laburista wkoll innota li dan kien ċertifikat lil politika ekonomika tal-Gvern. Fis-stqarrija qal li r-rapport jistona mad-diskors tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li medija xerret id-dlam u tattakka bl-aħrax il-politika ekonomika tal-Gvern. Waħda ma' raġunijiet għaliex l-esperti ta' Standard & Poor's ħadu din id-deċiżjoni kienet minħabba rispons tal-Gvern Malti għall-pandemija, innota mir-rapport il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista qal li l-Oppożizzjoni ta' Bernard Gregg tikkritika l-miżuri li ħal Gvern u sejħilhom tberbi u ħela u tikkampanja favur politika ta' austerità. Iżda l-esperti ta' Standard & Poor's jgħidu l-kontra u jisħu li kieku l-Gvern inneħħi l-għajnuna l-irkupru ekonomiku jbatti. U ċar li l-politika ta' austerità li jridu l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista tista' twassal biex pajjiżna ma jirkuprax, eżatt kif ġara wara r-reċessjoni tal-2008 saħa il-Partit Laburista.